ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li bejn April u Ġunju li għadda seħew ftit iktar minn 3800 inċident ta' traffiku, medja ta' 42 inċident kuljum. Dan fisser tnaqqis ta' 6% fl-inċidenti meta mqabbel mal-istess perjodu s-sena l-oħra. Tnaqqis li jista' jkun riżultat tal-introduzzjoni tas-sistema tal-punti li daħlet fis-seħħ f'Diċembru tas-sena li għaddiet. Fl-istess waqt l-inċidenti fatali żdiedu minn 3 għal 9 b'4 minnhom sewwieqa, persuna oħra mixja fit-triq, ieħor jaqdef ir-rota u 3 passiġġieri fosthom żewġ turisti li kienu fuq double decker li ħabtet ma' fera ta' siġra fiż-Żurrieq. Iċ-ċifri juru li kienu ftit anqas minn 500 dawk li ġarbu xi ġrieħi li kien ifisser tnaqqis ta' 15% fuq l-2017. Barra minn hekk 33 sewwieq sofrew ġrieħi gravi u 232 sewwieq ieħor sofrew ġrieħi ħfief. 28 passiġġier, 22 persuna fit-triq u żewġ ċiklisti wkoll sofrew ġrieħi gravi. Dan fil-waqt li 102 passiġġieri, 36 persuna fit-triq u 6 ċiklisti sofrew biss ġrieħi ħfief. Kważi 60% tal-inċidenti kienu jinvolvu karozzi tal-passiġġieri, segwit minn 23% fejn kienu involuti muturi u 8% vetturi tal-ġar ta' oġġetti. L-istatistika turi li fil-jum tal-ħamis iseħħu l-iktar inċidenti, fil-waqt li tul il-jum ta' tnejn jindarbu l-aktar nies. Fl-istess waqt il-ħdud kienu l-aktar jiem li fihom weġġaw nies meta mqabbel ma' numru ta' inċidenti. It-toroq ta' Birkirkar raw l-ikbar ammont ta' inċidenti bi kważi 300 inċident fit 3 xhur, segwit minn Ħalqormi u San Pawl il-Baħar.